Il-Prim Ministru jħares il-qoddim lil mill-elezzjoni tas-Sibt li ġej fosthom fatt ta' aspetti fis-settur tas-saħħa. Jaħħa ngħidilkom dak li għamilna fil-qasam tal-enerġija ħanamluh fil-qasam tas-saħħa u ħankunu qegħdin nwettqu bidla kbira fil-qasam tas-saħħa ħalli verament niddeliverjaw. F'attività politika fil-fgura tenna l-impenn tal-Gvern biex jissokta fil-ġlida kontra l-prekarjat u biex tkun eliminata l-inġustizzja. Tkellem fuq l-importanza tal-ħolqien tax-xogħol u l-inċentivi biex jitħadnu l-valuri tal-bżullija u l-aqal fil-waqt li jkun miġġieled las. Sostna li l-edukazzjoni hija ċavetta biex ikun miġġieled il-faqar biex tingħata tama, ħajja u futur aħjar għall-familji Maltin. Tenna li l-Gvern se jkompli b'inċentivi għan-negozji għaliex dawn joħolqu x-xogħol. Żied jgħid li jinkwieta l-pensjonanti u għaldaqstant se jkompli l-ħidma biex il-pensjonanti jkollhom livell ta' ħajja aħjar, sostenibbli u diċenti. Tenna l-missjoni li jiddaħħal il-kunċett ta' ugwaljanza għal kulħadd fejn kulħadd ikun meqjus indaqs. Inkunu qegħdin ta' kuljum nikkalkulaw x'ħajjiġri u jgħidu li Prim Ministru tiswa il-flus. Tiswa il-flus. Ngħidilhom iva tiswa l-flus. Imma jien ma nistax inħalli inġustizzji jibqgħu għaddejjin dan il-pajjiż. Qal li hu sħabu ma daħlux fil-politika għal flus, fama jew is-siġġu, imma li x'jemnu li dal-pajjiż jista' jkun ferm aħjar milli hu. Qal il-fiduċja li taħ il-poplu sena ilu jispiraħ biex ikompli jbiddel l-affarijiet u jinsab kuntent li għandu tim li verament qed iġib il-bidla li jeħtieġ pajjiżna. Sostna li kull bidla tagħmel differenza u qal li bwiċċu minn quddiem qed imur quddiem il-poplu għal ġudizzju tiegħu u bit-tim li għandu jħares il quddiem biex wara nhar is-Sibt ikompli jwettaq. Qed naħdmu bla mistrieħ. U ma nistennewx grazzi, ma nistennewx proset, għax dak huwa d-dover tagħna. Ħaġa waħda qegħdin nitolbukom. Qegħdin nitolbukom biex terġgħu tkomplu tagħtuna l-kuraġġ. Tuna l-kuraġġ billi nhar is-Sibt li ġej flimkien il-koll nerġgħu nikdbu l-istorja ta' dan il-pajjiż. Nikdbuha flimkien. Nikdbuha b'mod li ħadd ma jistenna. Nikdbuha billi flimkien nuru illi Malta hija enerġija pożittiva.